L-ewwel ta' Ottubru huwa l-Jum Internazzjonali dedikat lill-anzjani. F'pajjiżna l-anzjani ammontaw għal aktar minn 20% tal-popolazzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem laburista l-professur Anthony Zammit saħaq li l-anzjani għandhom sinifikat importanti għal Partit Laburista. Aħna rridu nassiguraw lil daw in-nies, il-daw l-anzjani illi għandhom is-sapport tagħna li jkollhom ħajja dinjità, jiġifieri fid-dinjità u ħajja sigura wkoll. Sigura jiġifieri minn abbużi fuqhom, kemm fid-dar meta jidħlu fuqhom, kemm fit-toroq meta jaqbżu fuqhom jew inkella traffiku. Il-konferenza tal-aħbarijiet saret f'Dingley Circus ta' Sliema fejn f'Diċembru li għadda anzjana residenti fiż-żona sfad vittma ta' serqa u mietet kawża tal-ġrieħ li ġarbet. Fl-2010 l-Pulizija resqet 47 persuna l-qorti tal-li wettqu offiżi gravi fuq anzjani. Anthony Zammit qal ukoll li l-anzjani f'pajjiżna qed jgħixu fil-periklu tal-faqar bil-pensjoni medja mhux qed tippermettilhom li jgħixu ħajja diċenti. L-anzjani qed iħabbtu wiċċhom ukoll ma' spejjeż ta' mediċini li jkunu out of stock. Semma wkoll li kundizzjoni tad-dimensja li taffettwa mal-4500 persuna f'pajjiżna, ammont li mistenni jirdoppja fil-25 sena li ġejjin. Bil-gvern qatt m'għandu strateġija ta' prevenzjoni jew soluzzjoni għall-futur. Sa dan it-tant fl-okkażjoni ta' dan il-jum il-Caritas organizzaw quddiesa li ġiet ikkonċelebrata mill-Arċisqof Emeritus Giuseppe Merċieqa. Għal din il-quddiesa kien hemm preżenti mart il-kap tal-Oppożizzjoni Michel Muscat, mart il-Prim Ministru Kate Gonzi u d-Deputat Laburista Anthony Zammit.